Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Raymond Muscat. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Biagio Isqof u Martri. Hekk il-kelma martri tfisser ċut. Għaliex dawn urew l-imħabba tagħhom lejn Kristu mhux biss talli imxew fuq il-kelma tiegħu, imma saħansitra offrew ħajjithom. Jew nitolbuhom biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum inkunu tassew xhieda tal-fidi tagħna, anke meta l-fidi tagħna titlob minna li nagħmlu ċertu ċaħdiet, li nagħmlu ċertu għażliet fuq il-valuri jinsara. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulejh niena. Kristu li sirt bniedem bħalna u taf tader in-natura dajfa tagħna, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, int li jissejħilna biex kontinwament nimxu warajk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għati widen mulej għal poplu tiegħek, fit-talb li bil-ħerqa qiegħed jagħmillek, bil-għajnuna tal-Martri San Biagio, għatina ilena tal-paċi fi żminijietna u għenna fit-triq tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktib ta' Slatin. F'dak iż-żmien mar is-Sultan Salamun f'Gibon joffri s-sagrifiċċji hemm, għax fost is-santwarji dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta tal-ħruq fuq dak l-artal. F'Gibon il-mulej der il-Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik, qallu Alla. U wieġbu Salamun, inti urejt tieba kbira mal-qaddej tiegħek David missieri, tal-li hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sal-lum turieħ din it-tieba kbira tiegħek, int li ħallejt il-wieħed minn uliedu jieħu postu illum fuq it-tron tiegħu. Bekk issa mulej Alla tiegħi li qaddej tiegħek għadek kemm ketni sultan flok David missieri. Iżda jiena għadni dakxejn ta' żagħżugħ bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dan il-poplu li jintażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk il-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi il-poplu tiegħek u jaraf it-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kotra kbira? Il-mulej ħa gost li Salamun talab dil ħaġa, għalhekk qallu Alla, la darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek. Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek, u anke warajk ma jkun hawn. U imkar dak li ma tlabtnix se nagħtihulek, sew ġid sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr illa Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien,
mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fit-triqtu billi ħares il-kelma tiegħek b'qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. B'xoftejja jiena nxandar id-digriti kollha ta' fommok, nifraħ fit-trek il-preċetti tiegħek daqskemm kieku kelli il-għana kollu flimkien. Mulej għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. In-nax tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għallmu. U hu qalilhom: ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Mallu mela bid-dajsa weħidhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi, nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Tħassarhom għax kienu qishom naġ bla ma għandhom raj. Xiġrila merħla naġ mingħajr raj. Titgerfex, tmur minn post għal ieħor, tinqasam ma jimxux ma' xulxejn, kulħadd imur għal rasu. U din hija iżjes ġbija ħajja vera, mhux ta' dak li jiġri minn merħla naġ, imma ta' dak li jiġri f'ħajjitna. Meta l-bniedem ineħħi minn qalbu il-Alla jew aħjar iwarrab ma jagħtix każ il-kelma ta' Alla li tiddirġih, li tmexxih, jitgerfex. U nsiru poplu nies egoisti li naħsbu biss għalina nfusna. U li flok li naraw u naħsmu biex nimxu fl-imkien u ngħinu lil xulxejn, insiru edewwa ta' xulxejn. Araw ftit x'inhu jiġri anke fuq bażi internazzjonali. Id-dinja sploduta kullimkien kull fejn tħares bil-gwerer, bil-ġlied, bil-protesti. Persuni wieħed jiġġieled mal-ieħor għax mhux kuntent. Għaliex dan tgħid? Mhux għaliex aħna imlejna qalbna
b'dak li ju tad-dinja. Mhux għaliex forsi aħna poġġejna fil-ġenb il-kelma ta' Alla. Ħatkun għalhekk eżjies f'dan il-jum dal-għodu u anke hekk ir-riflessjoni tagħna, il-kelmijiet tas-salm. Jien nħeġġiġkom hekk erġgħu waqrawh illum is-Salm 118. Mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Kemm konna boloħ mulej, jew aħjar kemm aħna boloħ. Għax ħafna drabi naraw il-kmandamenti tiegħek, il-kelma tiegħek, bħalli kieku huwa kmand li qed jisforzana ngħixu. Mingħajr ma nifhmu li l-kelma tiegħek hija dik li tagħtina direzzjoni, hija dik li tagħtina t-triq, hija dik li tenna biex ma nitfixklux. B'qalbi kollha mulej jiena nfittxek, tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Jehudi eżjies, aħna wkoll inresqu it-talbiet tagħna lil mulej li jiġi fostna biex imexxina permezz tal-kelma tiegħu. Nitolbuh għalhekk u ngħidulu: ismana mulej, ismana mulej. Sabiex il-Knisja ma tiġi qatt nieqsa minn persuni qalbina li jwasslu lil kull bniedem l-Evanġelju tiegħek. Nitolbu sabiex il-mexxija tad-dinja jaħdmu tassew fil-ħidma tagħhom għal paċi u sliem fost il-ġnus kollha. Nitolbu għalina l-koll biex imdawlin mill-kelma tiegħek l-għażlitna nagħmlu ikunu mibnija fuq dak li inti tgħidilna. Nitolbu nitolbu għal-morda tagħna biex huma wkoll fil-waqt li jaqdu id-dbatija tagħhom ma' tiegħek isibu faraġġ u qawwa fil-kelma tiegħek u persuni li juruhom l-imħabba u jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, inti ir-raj tagħna u aħna il-merħla tiegħek. Semmalna leħnek sabiex nimxu dejjem warajk. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf, birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi l-istqar San Bjaġġu sa meta xerred demmu għalija bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq
nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma jeħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fejk innifsek, imma lilna jiswielna għas-salvazzjoni. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek qaddejs. Qaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ikku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdew bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex fostna tiġi tassew is-saltna ta' Alla u kull bniedem jaraf jgħix fuq il-kelma ta' Alla. U għalhekk inejdu missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett li l-apostli tijek nħallilkom isliem, natikom isliem tijaj. La tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, jint li tejx wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu. Kristu,
nitolbu. Issa li ġeddidna mulej bil-missieri qaddisa, għamel li nsiru nixbħu lil San Biagio fil-qawwa tal-għaġeb li huwa wera sal-aħħar biex issoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kien fakkarkom li il-lejla fil-erba l-isqof ta' Għawdex sejjer jagħmel il-preżentazzjonijiet tat-trabi. Għalhekk min għandu xi tarbija jixtrieq jippreżenta lill-Madonna jista' jiġi il-lejla fil-erba ta' filgħaxija. Ejjew nitolbu hekk u ngħidu dawn it-tliet avamarijiet propju għall-ġenituri ta' dawn it-trabi biex huma wkoll jarfu irabbu lil uliedhom għad-dawl tal-kelma ta' Alla. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek fil-paċi ta' Kristu.